Heritage Malta nediet żewġ kotba ġewwa l-Katakombi ta' San Pawl fir-Rabat, b'wieħed minnhom ikun il-verżjoni awdio ta' ktieb li ġie ppubblikat aktar kmieni din is-sena. Il-ktieb Il-Misterju ta' taħt is-siġra tal-ħarrub ta' David Azzopardi jirrakkonta l-avventuri ta' 7 żgħażagħ proprju fil-Katakombi ta' San Pawl. Waqt it-tnedija l-awtur qal li huwa għex it-tfulija u żżożija tiegħu f'dawn il-katakombi u l-memorji li kellu u l-imħabba għall-arkeoloġija spirawh biex jikteb dan il-ktieb. Il-ktieb għandu disinji ta' Dean Fenech. It-tieni ktieb imniedi kien il-verżjoni awdio tal-pubblikazzjoni Valletta My City My Story. Dan il-ktieb huwa l-ewwel wieħed minn 4 li se jkunu qed jiġu pubblikati u huwa rakkont dwar il-bini tal-Belt Valletta mill-Grammastru Jean de Vallet. Il-verżjoni awdio issa tagħmel din il-pubblikazzjoni aċċessibbli għall-udjenza ferm iktar wiesa'. Dan il-ktieb se jkun segwit minn 3 oħra dwar l-Imdina, il-Kottonera u ċ-Ċittadella u maħsub li dawn il-kotba jiġu użati mit-tfal fl-iskejjel sekondarji. F'kelmtejn li għamel waqt it-tnedija, Leone Xiberras li hu responsabbli għas-sezzjoni tal-kotba awdio fil-librerija qal li dan il-ktieb se jiżdied ma' oħrajn li jinsabu f'din is-sezzjoni li huma għodda importanti għal min għandu bżonn aċċess għall informazzjoni b'mod awdio. Kenneth Gambin qal li huwa ta' sodisfazzjon kbira l Heritage Malta li tkun ta' għajnuna biex jiżdied l-aċċess għall informazzjoni dwar il-wirt Malti u li kotba bħal dawn huma għodda li jistgħu jgħinu biex jitqanqa l-interess ġdid fiż-żgħażagħ lejn il-wirt kulturali. Kenneth Gambin li huwa Chief Operations Officer tal-Heritage Malta ippreżenta ż-żewġ kotba lil Margaret Zammit, deputat librar tal-Libreriji Pubbliċi.